Il-Prim Ministru Robert Abela flimkien ma' tmexxija tal-Kulleġġ għall-Arti, Xjenza u Teknoloġija l-MCAST inawguraw binja ġdida fih dan il-kulleġġ bħala ċentru ta' riżorsi. Din il-binja saret b'investiment ta' 9,300,000 euro u li se tagħti servizz taħt it-titlu ta' Binja Oliver Friġieri biex tfakkar l-importanza u l-kontribut ta' dan il-pilastru fil-letteratura Maltija. B'kollox din il-binja se tinkludi medda ta' 7,920 metru kwadru. Fost l-affarijiet li tinkludi din il-binja hemm żoni ta' silenzju, awditorju, spazji għal kollaborazzjoni, study pods, spazju għal wirjiet u aktar. Dan fil-waqt li tinkludi librerija b'fost oħrajn 65,000 pubblikazzjoni. Din il-binja se tkun waħda wkoll li tagħmel użu effiċjenti u konservazzjoni tal-enerġija u l-ilma. Fid-diskors tiegħu il-Prim Ministru Robert Abela qal li l-edukazzjoni trid tkun il-bażi biex tinbena prosperità ġdida flimkien u bekk l-importanza li ninvestu fl-istudenti. Dan biex anke fil-futur ikonna setturi ġodda u bekk nikkompetu b'saħħa fihom. Dr. Abela qal dan l-investiment li wassal għal din il-binja huwa investiment mhux biss infrastrutturali, iżda aktar minn hekk investiment dirett fl-istudenti. Irdupjajna wkoll l-ispiża kapitali. Id-doppju ta' dik ta' 44 miljun euro li kienet fl-2012, dis-sena se tisbuq 93 miljun euro. Zidna wkoll imbagħad b'1914 in-numru ta' full-timers fl-edukazzjoni pubblika mill-2013 sal-lum il-ġurnata, jiġifieri kull jumejn żidna edukatur ġdid ma' dawk illi diġà kien hemm. Bl-aktar riżultat pożittiv imbagħad huwa dak li żdied bin-nofs il-proporzjon ta' żgħażagħ li temmew b'suċċess l-edukazzjoni tagħhom. Il-Prinċipal u l-Kap Eżekuttiv tal-MCAST Wahim James Kalleja iddeskriva wkoll din il-binja bħala waħda inklusiva għaliex ser ikunu jistgħu jagħmlu użu minn naqdiet mhux governattivi. Spjega wkoll li din il-binja tagħmel parti mill-Master Plan tal-MCAST li jinkludi l-kostruzzjoni ta' 3 binjiet fosthom il-faċilitajiet tal-bini u l-kostruzzjoni fl-Istitut tal-Inġinerija u Trasport. Jiena naħseb illi dawn huma żminijiet sbieħ għall-MCAST għaliex barra din il-binja malli taqsam il-passaġġ hawnhekk se jkun hemm binja oħra li fi żmien sena oħra se tkun qed tospita fiha l-Istitut tal-Informatika u l-Komunikazzjoni bekk sa tinħoloq dik li nsejħilha il-pjazza tal-MCAST. U aħna il-ħolma tagħna hija li naraw din il-pjazza tintuża mill-komunità. Min-naħa tiegħu il-Ministru għall-Edukazzjoni Clifton Grima tenna l-importanza ta' dan l-investiment biex ikompli jkattar edukazzjoni xierqa b'kampus li ħabbata ma' dawk globali filwaqt li s-Segretarju Parlamentari għal Fondi Ewropej Stefan Zrinzot Soppardi spjega li parti minn dan l-investiment kien kofinanzjat minn fondi Ewropej u tenna l-importanza ta' dawn il-fondi li bil-provi qed narawhom waslu għal proġetti ta' fejda.